L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal xari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Ġwan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibbal il-bisi u aċċessorji. Nirringrazzjahom minn qalbi. Fil-isjem brinkat nilqakom għal dan it-tielet programm Il-Verità mill-iskeda ta' xitwa. Issa naħseb li drajtuh dan il-programm fuq xi xitratta, imma mhux kulħadd, għax xi kultant nirċievi messaġġi jiena fuq Facebook u jgħidu li kont qed inqalleb u rajt dan il-programm u tex kemm ħadd pjaċir il-mod kif qegħdin nispjegaw il-kelma t'Alla. Aħna dan li nkunu rridu nagħmlu, qegħdin nidħlu fil-font ħalli intom ukoll tidħlu fil-font tal-kelma tiegħu u tagħtu lilkom infuskom lil Ġesu Kristu u taċċettaw bħala s-sit u s-salvatur tagħkom u timxu warajh u titolbuh maħfra. Importanti ħafna il-maħfra ħalli jġibna bojot iktar mis-silġ. Dak il-ħin ikunu perfetti, imma mbagħad ta' bnedmin li aħna niżbaljaw. Imma dejjem hemm il-maħfra. Taqtawx qalbkom, duru lejn Alla u jtolbu u jgħidulu l-missier f'isem Ġesu aħfrinna. U pruvaw inħallu minn dik il-katina li jkun qed iżommkom ix-xitan ta' dak id-dnub. Għax id-dnub ikissirna. U Alla dak li jrid jeħlisna mill-ktajjen. X'irridu iktar minn hekk? Iftakru biex iġibu l-Bibja li tiċċekkjaw magħna u nfakkarkom ukoll li għandi paġna fuq Facebook, Il-Verità, fejn hemmhekk tistgħu tibatu l-kummenti tagħkom jew nkella tibatuli messaġġ. Ukoll qed intella dawn il-programmi fuq YouTube. Importanti kemm jista' jkun tagħmlu like u l-aktar importanti subscribe u tafsu dik il-qampina ħalli tibdew tirċievu kull darba li ntella jiena wieħed minn daw il-programmi tirċievu li jkun tellajt ieħor. U jekk jista' jkun tagħmlu share. Meta tagħmlu share tkunu qegħdin taqdu lil mulej. Għaliex intom tkunu qed ixxandru wkoll il-kelma. Aħna dan li rridu li nxandru nkomplu nxandru għalhekk Ġesu qalilna morru mal-erba' tirjieħ. Qabel min jaf kemm kienet diffiċli. Imma kien jaf x'qed jgħid Ġesu meta qalilna morru xandru mal-erba' tirjieħ. Għalissa bit-teknoloġija daqshekk bħalissa intom qegħdin tarawni. M'hemm bżonn irid noqgħod niġi nħabtilkom il-bibien kif kienu jagħmlu l-oħrajn. Kien hemm min jilqagħhom u kien hemm min le. Kien hemm jiġifieri l-apostli jmorru jħabtu l-bibien u l-disċipli u jxandru l-kelma. Kien hemm min jaċċettom, kienu joqogħdu għandhom ukoll ituhom l-ikel u kienu jgħixu kienu jmorru b'xejn. Kienu jgħixu minn fuq in-nies. Sintendi? Jinqeda bin-nies Alla kif jinqeda wkoll għalina u nidbirku kull ħin u kull mument. X'ma nirringrazzjaw Alla u naraw il-pożittiv li għandna madwarna. Xi ġmiel. Meta tibdew taraw madwarkom x'hemm sabiħ, tħarsux li n-negattiv. In-negattiv araw kif sa nelbuh u kif nelbuh. Billi nitolbu lill-missier, nitolbuh biex jgħinna u jipprovdilna n-nies u l-erfan il-min għandna nikkuntattjaw biex din il-problema jew dan li qed inħossu jew forsi uġieħ jew forsi jinnaf Mart jurina u tiskanta jien kif ngħidlu mulejħi kif sa nsolvi il-problema.
xlum, mill-ewwel jibdew ġejjin. Dak li nitolbuh, Ġesu għalinna dak li titolbu fismi, jiena talkom, ħalli ju stess jagħti glorja lil missieru. Li qiegħed stess qiegħed hemm. Ġesu qiegħed fuq il-lemin tal-missier u li jwaslinna biss it-talb. Tinsewx li Ġesu huwa Alla, qiegħed kullimkien fl-istess ħin. U l-unika medjatur bejn Alla u l-bniedem, hekk tgħidilna l-kelma tal-Alla, u biss l-avukat tagħna, ħadd iktar. U biss li mit għalina u għadda minn dik il-passjoni, min? Lebda, ħadd għalina. Għax aħna konna edewa ta' Alla. Konna u li ix-xitan qabel ma ġejna u aċċettajna lil Kristu f'ħajjitna. Mela aċċettawh ħalli tkunu issa it-tfal tal-Alla. Mela, xi kultant nibda ngħid sa ngħid jien waqt il-programm. U nibqa' nkun meravilja nitolbu aħna ta' qabel, nibda u mbagħad il-mulej l-Ispirtu Santu jibda jqed li kliem laqas inkun nista' nieqaf, imma there's time for everything, hemm ħin għal kollox u l-ħin jibda jgħaddi u jaqbilli ngħaddi għal feature. Mela, tiftakru kont tagħmel dawk it-tliet programmi qegħdin fuq YouTube min għalija 11, 12 u 13 il-programmi dwar il-ħatfa sal-aħħar tad-dinja. Intqajt ma' dan il-video li verament għara t-teknoloġija kemm kbira qiegħed skont il-kelma tal-Alla sal-ġudizzju. U wara aħna dawk li nkunu ta' Alla sangawdu. Araw dan il-feature kemm hu sabiħ. Mill-ħatfa hemm il-ġudizzju, hemm min sa jintefa' u jmur l-infern. Tinsewx l-infern huwa għażla tagħna fejn ħammorru hekk mhux Alla ma' Alla jew ma' xitan. Mhux Alla għalhekk bat il-Ġesu biex aħna ma mmorrux l-infern. Li neħuha minn raskom li Alla jitfana l-infern, laqas l-infern ma kien għalina kien għall-anġli li rribellaw kontrih. Mela, għodu attenti, u simgħu s-sambat wara dan il-programma sa nkomplu fuq l-infern, tgħidu li ħadd komplu fuq l-infern. Iva, Ġesu semma l-infern iktar mis-saltna tal-missier, mis-saltna tas-sema. Eħe, imma ħanaraw ukoll il-pożittiv, minn xiex ħelisna. Araw dan il-feature, u mbagħad ħankomplu dwar l-infern.
Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristus. L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Ġwan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibbal il-bisi u aċċessorji. Nirringrazzjahom minn qalbi. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristus. Mela nilqakom għat-tieni parti ta' dan il-programm Il-Verità u ħanaddu mill-ewwel issa ħalli nkomplu t-tieni parti dwar l-infern. U raġa ma' għandna il-pastor tiegħi, Pastor Vince, grazzi mulej, grazzi Pastor tal-li, u grazzi l-mulej ukoll tal-li ipprovda lilek li tkun tista' tiġi tgħinni u ħafna nies biex inxandru u nidħlu fil-fond tal-kelma tiegħu ta' Alla. Mela. Sallikom. Iva, mela. Iva, mela sellimtilhom u ħanibdew. Għax id-darba l-oħra bil-kemm missejni dan is-suġġett dwar missejna t-tarf tal-iceberg. Iva. Mela, qed li biex jiena nibda narġa' naqra. Taqra Luqa 16. Ok, mela. Ħannaraw nerġgħu l-istorja. Di-storja, ħanfakkarhom. Di mhux parabola, di storja, għaliex nafu li storja. Għaliex Ġesu l-ewwel darba li indirizza persuna bisimha, Lazzru, fl-ebda parabola ma ssib. Ġifieri di ġrat vera, Ġesu ra di bil-fors. Ġifieri Ġesu jaf kollox infinit. Ġifieri di mhix parabola, min jgħallem li di parabola sejjer żball. Din hija storja li vera ġrat u qed tiġri. Verament issa madux fej dak il-post fej hemm Abram dak spiċċa, Hades, dak spiċċa dak il-post li naqraw dwaru, imma fej hemm Spiċċa xemm tip għax issa tal-fern. telgħu in-nies ma' Kristu fis-sema. Dawk li dejjem hemmnu. Il-post fej qiegħed ir-raġel ħażin, dak għadu jeżisti sal-lum. Sewa, issa dak mhux il-post, dak temporanju dak il-post, għax sa naraw il-lum ukoll. Daw sa jinqalaw minn hemm u jmorru fejn sa jkun hemm ix-xitan fl-aħħar. Jiġi marbuta l-1000 sena. Wara l-ġudizzju kif rajna fil-feature. Bħalma rajna fil-feature eżatt. Eżatt. Mela nibdew? Nibdew. Mela mill-Luqa 17 minn vers 17. Minn 16 nibda? Luqa 16. Sorry, 16, sorry. Sorry, għax hawnhekk għandi 17. Għandek raġun. Mela, minn vers 17. Mela, kien hemm raġel għani. Jilbes il-porpra u għażel mill-lifjen. Lena tiegħu kien li kuljum kien jagħmel ikla mill-aħjar. U wieħed fqir jismu Lazzru li kellu ġismu ġerħa waħda kien imur jinxteħed ħdejn il-bib ta' daru.
biex xewqa li jiġba b'dak li jaqa' mill-mejda tal-għani. Sal-klib kienu jmorru jilaqu l-ġrieħi tiegħu. Ġara li l-fqir miet u l-anġli ħadduh fi ħdan Abram. Importanti, ninterrompi. Meta aħna mutu dawk li jafu l-Kristu, li ddeċidew li jaqbdu s-salib, kif għalina nimxu wara Kristu, dak tfisserina batt is-salib update u ħanamel li jgħid li unħobbu. Dawk, meta jmutu jina għaddejt minn din l-esperjenza ġifieri, ma rajtx anġli u hekk imma ħassejt tranquillità waqt li kont qiegħed inti taf l-istorja. Iva. Dak li huma ta' Kristu, meta jmutu, jew jorqdu fih, jiġi l-anġlu talla u joħduh fil-preżenza ta' Kristu. Ta' Kristu Pawlu issa, jgħidilna mhux bl-Ingliż ħanajna, mhux f'Abram, għax naraw f'Abram. Dak iż-żmien hemm fil-preżenza ta' Abram. Abram. Imma sammur fil-preżenza ta' Kristu. Pawlu jgħid, ħanajda bl-Ingliż, absent from the body, present with the Lord f'Korintin. Ġifieri meħlusin mill-ġisem u niġu fil-preżenza tal-Alla. Joħodna anġlu. La edem għalla Ġesu, din il-verità. Pero isma sa jiġri lil dan il-raġel Li kien sinjur. kwotat bħala sinjur, mux għas-sinjur, ta' l-infern da. Le, Dak għax let's ma go. ġetux ħnina u ma ċettax il-ħnina u għacċettax il-ġesu kol. Eżatt. Għara se jiġri. Imbagħad mietu kollani u Emmu. difnuh. Rajta? Ma qalux li ġew l-anġli u ħadu. Le, jiena naħseb, mux naħseb, għandi backups minna fil-iskrittu, li dara li l-nifsu jindifen. Ma, x-differenza mill-li tiġi merfuħ mill-anġi fil-prezenza ta' Kristu, mill-li tara li l-ek mitfu, għat batija xinti kif tala għajnejk, u ruħek titlaq minn ġismek, għala raġel ħazin jom ħazina, inti tiġi taħt l-art fejnem li ħana għraw dwar wissa. Mela, dan kif sapruħu fid-batijiet ħorox fart l-imwiet, refa ħarstu. U mill-bot lemaħ l-Abram, bladzru fiħdanu. Għammek għanna tweġiba l-mistoqsija najdu ħafna. Mela dan mar f'dan il-post bid-batija ħafna. Ġifiri da ħaj. Mux mitu spiċċa, Let's go. kif jalmu ħafna sit-pidi taħt l-artu daqsek. U daqsek. Dik għatturina l-kelma talla, li għati bati hemm il-ħajja. Għax il-bnidem maħluq minn Alla biex nejxu l-eternità, issa hija l-għażla tagħna. Fejn ħammorru Alla jtagħti ċans il kulħadd biex jisma' l-Vanġelu bħalma qed tisimgħu inti. U aħna nikwotaw mill-kelma talla li ma tinbidel qatt, mhux minn kotba li kull jinbidlu. Daħar ġejta uffiċinat għalli jentom temnu fuq il-Bibja qed timxu aġġornati mal-kodba. Aħna ma ġġornawx mal-kodba, tajbi li taqra kodba, imma aħna nimxu mal-linja li hija l-kelma talla, ma tinbidel qatt, għax hekk inti sa timxi mal-kodba. Li jinbidlu, bidlu tqarbin, bidlu s-sajq, bidlu it-talba tal-missierna. Zidu s-sagramenti. U zidu ħafna affarijiet, u żwieġ ma jiżżewġux, u ħafna. Titfixkel. Qed tifhem dak li jrid ix-xitan li aħna nitfixklu. Hekk inti żomma l-kelma talla, mista titfixkel qatt, kun taf meta tmut, fej sejjem meta jisaqsuni. U nalli mal-Knisja tafa di jisaqsuni fej taħseb li sejjer. Meta tmut. Jiena l-ġenna, u. Għax hekk jiena qed nifollowja il-Mulej Ġesu. Jiena l-ġenna ħammu. U jien fej ħammu, nadlu dik inti tiddeċidi, Alla tantu ġust li jirrispetta int fej tiddeċidi li tmur. Għax Alla ma jkontrollak, xek jien tiddeċidejt għatiju, per eżempju, ma jemmem xej. Alright, jow nis, ħżina, wickedness, hemm ħafna d-nubiet, kifolaw ta' f'daw d-nubiet, l-inferħat mu. Naqrawak ikonna ċans l-skrittura. Imma dejjem ma naqtawx qalbna Le, jekk xi ma ħadd tista' irid mhux idur hekk, lejn Alla dment li għandna l-ħajja. Imma l-bnini Alla li tirrispetta kien ħad deċiżjoni, ma rridx nifolowjah l-Alla. Ma rridx nifolowjah il-Missier, il-Kristu, ma rridux l-Spiritu Santu. Alla li tispetta, irrid, jirrispetta dik id-deċiżjoni tantu ġus, għalik mu l-infern. Għax jgħidu l-ek u għija namel li rritu mbata Alla jaħfilli. Le, mbagħad ikun Ek titlob too maħfriwa Eħe, u għalhekk taċċetta eħe. l-Ġesu. U Tista' tibda tkun l-ikbar kriminal għax xorta. Dment li għadek ħaj. Għanna Inut li l-istorja. tħalli l-flus wara. Mux għanna l-istoria jgħidu l-ħalli l-tajjeb. Ma nafx kemm hawn ħalli l-tajbin, Iva. Fuq is-salib,
dak stqal l-Kristu bħala l-mulej tiegħu, għallu l-lum stess tarani. Iva. Mija, tkun tkun miegħi. mija jem, fejda l-post, Iva. f'Abram, għax mbagħad Mela, eżatt. kompli. Mela, dan ħankompli minn vers 23. Dan kif sab ruħu fid-batijiet ħorox fart li mwiet, rafa ħarstu mill-botu lemaħ lill-Abram bladzru fiħdanu. Għax millux kon għada fi-program u kol saqsewni jekk ma narfux l-nies l-ħattijħor. ma Din hija sarja. prova ċara oħra li iva. ħanarfu lil xulxin. U għem skrittur iktar fonda fil-kib ta' Apokalissi sa naqrawa, radi, li naraw in-nies li sajrin li għajmorru l-infern u naraw in-nies li ħajkunu sajrin il-ġenna. Jien din najt, ħafna minna li ħajmorru l-ġenna, all right, ħankunu ma' Ġesu, ħankunu sorprizi. Iva. Taf x'inhi sorpriża, min sa jkun hemm il-ġenna? Speċjalment dawk li tajnihom l-Evanġelu u mbagħad ma nafsoru minnhom, jistgħu jkunu l-ġenna. U dawk li jippretendu jippritkaw il-kelma u da, ma se jkunu xem, ħa narawhom sa jmorru mat-telfin, li ħajmorru l-infern, għaliex? Għax dew jalmu gidba, ikun jafu li hija gidba u jkomplu jalmuha. Qed ngħid Biex jieħdu l-glorja huma. Biex għal-glorja tagħhom stess, qed tifhimni. Min jipprova jmiss il-glorja ta' Ġesu u ma jistqarx li Ġesu bħala huwa il-mulej tiegħu u jitlob maħfra, sempliċi tal-frażi li ħallina biex ngħidu, din uħobb ngħidha, taf li uħobb ngħidha. Iva. Hija mulejn aħfilli, żbaljajt, naddafni minn demmek minn nuqqasiet tiegħi kollha. Dik irid jismalla u jaħfillek ma Fisem Ġesu ammen. Għara kemmu ġust. Jasra faċli, faċli. U tkunu fej tkunu, ma tridu tmorru għand ħadd, lill-Alla dilet. Mela, u għalla, ħankompli minn vers 24, u għalla leħnu għallu, Missir Abram, ikollok ħanina minni u ibbat lill-Lazzru, ibil tarf seba u fl-ilma, ħajtaf fin-nixfa li għandi fil-seni. Rajta l-emozzjonijiet? L-emozjonijiet u kollox, U kollox nuqqas għanħassu. laċ, abdu laċ, da. U diġa għet iħoss il-nuqqasit li kien ibati minnom. Blaċ, meta xi darba bata laċ, meta kien fid-dinja. Jew li kell U tkompli bil-ġuħ. dis-sentenza għax qiegħed ninħaqar wisq f'dan in-nar. Ibni, għallu Abram, ftakar li t-tajjeb tiegħek irċevejtu f'ħajtek. Ma jfissirx li ma nixtieq għax għandna ikonna l-barkiet aħna. U koll, ġifieri kulħadd ikollu. Mekket jgħajlu. Kellek biex taqsam miegħu Eħe, mela. u ma qsamx. Biex Mela. taqsam ma lazzlu ma qsamx, ma ġitek kniena minnu. Għax Alla waħnina, Eżatt. Imma issa u hawnhekk qiegħed jitfarraġ. Waqt li inti qiegħed bati. Barra minn dan, hemm vojt blaqjies bejnkom u bejna biex min ikun irid jaqsam minn hawn għal għandkom ma jkunx jista' u anqas ma jgħaddu minn hemm għal għandna. Allu lani mela nitolbok missier ibatu f'dar missier għax għandi 5 taħwa ħalli skużawni jagħmlilhom twissija kif imiss li ma jmorrux huma wkoll jiġu f'dan il-post ta' tbatijiet ħorox. Allu Abram għandhom lil Mose u lil profeti u lil Napaster. Jisimhom glilhom le Missir Abram għallu dak. Imma jekk imur għandhom xi ħadd mill-imwiet jindmu. Dak qed jirreferi għal Ġesu, għal qawmin ta' Ġesu mill-mewt. Mela, għaxu li ġej il-Messija ila mill-bidu qed tixxandar mill-profeti. Ma jemnuħx. U għadhom sissa ma jemnux. Imma, nitolbu biex ħafna erwieħ ħajjin iduru lej il-mulej. Iżda wieġbu Abram. Isimgħuha tadi. Jekk ma jisimgħux il-Mose u l-profeti. Anqas jekk iqum xi ħadd mill-imwiet ma jemnu. Minu da li qam mill-imwiet? Mhux Ġesu Ġesu. biss. Inkomplu pastor għax fuq din tkellimna il-ġimgħa l-oħra fejn Mela. ħamorru issa.
Jew titej xi ħaġa. Ma ħammorru fil-ktib tal-Apokalissi. Ħammorru vers 14. Alright? Mela għek qed naraw aħna f'dan il-post fejn mar Apokalissi, kapitlu? kapitlu 14. Iva. Vers 10-11. Da qed naraw aħna mit u marġa dan il-post fejn hemm batija, irridu nifmu li dak inkonxju. Qed jara għandu laċċ, ġitu emozzjoni għal-familja tiegħu. Ġan ġoddu l-infern, ta' hemm il-bniedem ħajem ġo l-infern, ħajbati. Kif ħana ġanajt, ħana namel enfasi di. Min jgħid li l-infern ma jeżistix? Laqas jemmen li jemmalla. Sintenni. Bħalma għadna fil-bidu. U għadni għakam il-darba. L-infern qatt ma ġi maħluq postat batija għal-bniedem. Kien ġi maħluq għall-anġli li ħadwa kontralla biex joħdulu l-glorja. Dik importanti. Biex joħdu post Alla, meta tajt. ħanuħu post Alla, nuħu l-glorja Alla, xalla glorjus. Kristu huwa glorjus. L-Ispiritu Santu huwa glorjus. Il-Missir huwa glorious, let persuni falla wieħed. Amen. Min jiprofa jħu l-glorja Alla bħal meta daw l-istatwi li namlu. Iflok natu l-glorja l-Alla, natu glorja l-istatwi. Fimta dik li tfisser ta' kemmi danger. Rebellion tfisser. Unismejti. Għas jisimawna. Kelma idolatrija hija rebellion. Ġifi, xinu dal-post, laqqas bis naħseb biex immur, hemm jeżisti. Fimta, ġifi, għara x'post li meta Kristu ġi fid-dinja bħala bniedem minn xiex li jeħlisna. Għalhem konna sammorru barra tfal. It-tfal huma innoċenti. It-tfal sa ta' jgħidu sa sentej imma bl-Ingliż accountable age. L-età li kun nistgħu jirraġunaw. Ġejjin minn fejn ġejjin it-tfal meta jmutu dirett tant il-mulej. Għax qallhom Ġesu. Ta' minu bħalhom. Tidu tkunu bħal daw biex taraw ta' is-saltna Alla. Li hija s-saltna ta' Kristu wkoll. Minn dan it-tieħlisna l-mulej, minn dan il-post li naqraw fuq il-Bibja hemm iktar assistan meta nibdew fittex ma nieqafx. Fil-fażewx minuti oħra baqgħna. Ma tix taqra l-iskrittura meta marru għaliha. Mela. L-Apokalissi kapitlu 14 l-aħħar ktib, vers 10 u 11. U bat nikkommentaw wara fuqu. Kapitlu 14 xeketli. Vers 10 u 11. Ħanibda minn 9. Mela. U għanġlu ieħor it-tielet wieħed ġie warahom jgħid bleħen qawwi. Min jixteħed il-qim il-bima u ġbija tagħha u jieħu l-marka fuq ġbinu fuq idu u wkoll jixrob mill-imbit tal-korla ta' Alla li hemm inferra safi fit-tazza tal-illa tiegħu. U jinħaqar bnar u kubrit u dim l-anġli qaddisin. Smajtu għadin? U dim l-anġli qaddisin. Dik jek tittiġi, anġli, l-anġli mux qaddisin. Aħna l-qaddisin, ġvidek il-kelma qaddisin. U dimna, narawom, narfuhom. Fimta għatibatu. U dim il-ħaruf. U d-duħan ta' dbatija tagħhom jitlam għal dejjem ta' dejjem li ma jkollhomx mistrieħ. La bil-lejl, lanqas binar. 24/7 batija. Dawk li jixteħtu jqimu l-bima u ġbija tagħha u min jieħu l-marka ta' jisimha. Dik ħan nitkellmu fuq wkoll, Mela. Jekk ikonna ċans illum. F'dan qiegħed ambataw il-pożittiv hawnhekk pastor għax jien għamilta biċċilet. X'liema vers qiegħda? Issa 12. Taqraw 13 ukoll mela. F'dan qiegħed is-sabar tal-qaddisin ta' dawk li jħarsu l-proġetti ta' Alla u l-fidi f'Ġesu. Il-qaddisin li jħarsu l-proġetti ta' Alla jobduh. Taqra vers 13 issa. Imbagħad smajt leħen mis-sema jgħid, ikteb, ħinja minn issa l-mejtin li jmutu fil-mulej. Iva jgħid l-Ispirtu, huma jistrieħu mit-taħbit kollu tagħhom, għax l-emejjel tagħhom imorru magħhom. Smajta, mela aħna rajna vers wieħed pożittiv, vers 13. L-oħrajn kollha fuq l-infern li ħajkem id-batija, għara minn xiex jitjallisna il-mulejn u għanam ċansis gbar. Kajl ħanaddu għal-riklami. Riklami.
unkomplu Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristu. L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Ġwan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibbal il-bisi u aċċessorji. Nirringrazzjahom minn qalbi. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristu. Nilqakom għat-tielet parti tal-programm Il-Verità li qiegħed jitratta fuq l-infern. U arġajna kemm irridu nkomplu nħaffu ħalli ngħidulkom ħafna. Mela, ħammorru issa it-tieni jitra Tessalonkin minn kapitlu 1 u sa nibda minn vers 6. Naħna ġa nispjega, qed naraw hawnhekk post ta' tbatija ta' infern fejn m'hemmx kuntentizza ta' xejn, ħruq esaġerat, teżista snin, miżerja, taf x'għandi miktub, rabja fl-istess ħin u ħnina. Ħnina tal-egoizmu, ma rridx il-familja tiegħu l-murem, meta dak kellu ċans, jara l-verità. Eżatti. Ħanaqraw issa, x'inhi l-iktar ħaġa li jħoss fl-infern, minn imur l-infern, all right? Mela. Ħanaraw x'inhi. Mela ħammorru fi-ktib ta' Tesalokin, it-tieni Tesalokin, kapitlu 1, Ħanibda minn vers 6. Alla tjagħmel is-sewwa. Emmi, rajt, Alla qed jagħmel is-sewwa, Alla ma sax jagħmel ħażin. U jurot titbatija lil dawk li qegħdin iġalukom is-sofru. Majta? U għad iserraħ lilkom li qegħdin is-sofru. Kif ukoll lilna aħna li aħna ħajjin. Dak inar il-mulej Ġesu ifetx mismewiet imdawwar bl-anġli tal-qawwa tiegħu b'nar iħeġġeġ biex iħallas lil dawk li ma jarfux lil Alla u l-dawk li ma jobdux l-Evanġelju ta' Sidna Ġesu Kristu. L-Evanġelju, mhux kotba li ġew wara. L-Evanġelju huwa l-kelma tal-Alla kollha 66 ktieb. Dawn qatt jitħallsu bil-pena tat-telfin ta' dejjem. Telfin ta' dejjem. Ta' dejjem ġifieri għall-eternità. Il-bot minn wiċċ il-mulej. Rajta x'inhi? U mill-glorja tal-qawwa tiegħu. Laqqas jarawh biss, aħna narawh. Huma le il-bot mill-wiċċ tal-mulejn. Separazzjoni totali. Ħantu għom naqra xismu pozittiv ukoll, għax imbagħad kompli. Dakinhar li jiġi biex jieħu l-glorja mingħand il-qaddisin tiegħu, il-qaddisin huma dawk li jaċċettaw lil Kristu bħala Sit u Salvatur tiegħu. Aħna nissejħu qaddisin. Ħajjin. Ħajjin. Mhux għax għandna r-raġġiera, mhux għax perfetti, il-perfett huwa Ġesu Kristu biss, imma x'aċċettajna minna u tammidna. Ħadna s-salib u qegħdin nimxu warajh. U nisbaljaw ukoll, minn maħfra. Grazzi mulej. Ma kemm jista' jkun għax l-Ispirtu Santu jigwidana, meta nkunu se nagħmlu ħażin, fil-imbagħad ikun stalina. Mela, dakinhar li jiġi biex jieħu l-glorja mingħand il-qaddisin tiegħu u l-ġieħ minn daw kollha li jkunu hemmnu, smajtuha? Għax intom emmintu x-xhieda tagħna fostkom. Għalhekk aħna dejjem nitolbu għalikom li Alla tagħna jagħmilkom denji tas-sejħa tiegħu u jagħmel li bil-qawwa tiegħu iseħħku r-rieda tajba tagħkom għal ġid u kull ħidma tal-fidi tagħkom.
U hekk l-isem ta' Sidna Ġesu Kristu jkun glorifikat fikom u intom fih skont il-grazzja ta' Alla tagħna u tal-mulej Ġesu Kristu. Il-fidi fil-mulej Ġesu. All right? Dik li jrid Alla il-missier minna. Iva. U fejn sibu għad il-fidi? Fil-kelma Fil-kelma Alla. tiegħu. Kelma Alla tajt, ħanajda bl-Inglis. Faith cometh by hearing and hearing the word of the God. word of God. Mux kodba, għaxet jgħidunna, imma intom ma tistawx taqraw kod boħra, nista nara Harry Potter, ktib ta' Harry Potter. Għaw nis jemnu ktib ta' Harry Potter u kodba bħal daw. Iktar mill-li jemnu l-kelma Kelma Alla, Alla. il-fidi. Fimta? Iva, Mela, vera. ħanaqraw issa, ħanaraw xini ġarajna separazzjoni minn Alla. Iktib minn Apokalissi, kapitlu 21, vers 8. Dan meta jingħad qabel li dan il-post fejem dan il-raġel, all right, għax ma il-tradizzjoni tajt li kien jismu Davis. Għattifem, ma mżomma. Dan il-raġel kattif, ħanajdik il-kelmek, u ħażin, dak il-post ħaj jispiċċa. Minem, ok? Ħajmorru ximkien ħajġi l-ġudizzju, emmek fejn nibdaw narawhom, ħana nkunu hemm mal-ġudizzju ta' daw in-nies. U ħajmorru ximkien ieħor. Fejn ħajmorru? Għar minn fejn qegħdin issa. U din hemm l-iskrittura fil-ktieb ta' Apokalissi, kapitlu 21, vers 8. Ara xi sejjaħ. Mela, imma għal-ġwejjef għal min ma baqax fidil għal dawk ta' ħajja imħassra għal qattila għaż-żenja għas-saħħara għal idolatri Smajta? u għal-giddiba kollha semhom ikun fil-bellija tan-nar iħeġġeġ tal-kubrit dini it-tieni mewt. Dik it-tieni mewt. Kif rajna fil-feature tal-bidu. Wara Wara l-ġudizzju, un bat jmorru hemm, ma ħajmurru ma xitan, għax hemm postu xitan. Fim taf din it-tieni mewt. Għalissa xitan għadu mhuwiex hemm. Aħna kmeġiex il-mulej Ġesu, nalmu għal-knisa wkoll fil-Bajbisa. Aħna mmutu. Darba biss. Iva. Aħna darba biss immutu. Immutu ġifi wara l-mewt, koma tal-mewt hija koma. Norqdu aħna. Norqdu, sewa. Issa, dawk li mhumiex ta' Alla, li ċqdu l-Alla, rajnijom dawk li jgħixu f'dik il-lifestyle li rajna. Ok, dawk ħajmutu darbtejn. Żewġ komas għandhom dawk. Fimta? Ġifi ħajbatu, ekki mutu issa, ħajbatu fejem dan. Il-kollega tal-Azzru. Ok? Umbat ħajmorru postar. Żewġ postijiet. Minn daħal isna Ġesu. Minn dan it-terturi. Hemm iktar ta' nispjega fuq l-infern. Issa nitkellmu. Skrittura. Meta Ġesu qal aħjar taqta' jdejk barra. Iva, milli. Il-leminija. Iva. Milli ma tidħolx fis-sartna tagħna. Fej qiegħda di pasta. Issa, ħan nispjega iktar fuq l-infern, issa mmorru għalija. Ok. Ok, mela, ħanerġa' ngħidha għax importantissima di. Meta bniedem imur l-infern, anke ħana nimorru ġenna, jkun hemm il-ħajja. Ok, aħna nkunu ferħanin malla fil-ġenna. L-eternità inkantaw nifirħu. Fil-fatt għalli eżattek di konsali. Laqqas dmuħ għax aħna ma nistawx naraw id-dwejja li naraw hemmhekk fil-infern naraw fil-ġudizzju biss narawhom, għalhekk Alla poġġina miegħu fis-sartna talla. Mbagħad jiddispeċina dik meta narawhom sejrin l-infern. Jiena naħseb għatlek jaħsra jien kemm il-darba fuq F-living u kemm għadnilkom jaħsra. Darit jiġi da żmien ta' Iva. għatrit jiġi. Ok, ġifiri, issa ħana jlek fej morru issa, għalli għaxħana għadin. Pastor, ħaniħu spunt minn dali kont jgħettek, tax jgħidu li ħafna nis jitolbu, ma tijom xtort ta' il-rabat taħħom li kunu mietu.
għax ikun jixtiequ li għatem dik il-relazzjoni bejniethom. U minn flok fil-ħodu jitolbu lil-mulej, jitolbu lil-qrabatom jew ommom li jkunu mejtin. Imma dawk mu missa jisimawhom. Għalek rajni għadi. Iva, għalek rrit insemmija naqra din. Il-kollega tal-azzru għek għallu jibat li xaħat. Isimawna, jekk min ikun il-ġenna ma toħroġlu lebda dema minn għajnejh, allura ma jistax ikun li dawk sa jkunu jafu x'inhu għaddej fid-dinja għax kieku jikbu kuljum. Imma hemmhekk ferħ biss. U l-kelma Alla tgħidlek li l-ħsieb tal-bniedem jinqata' meta jmut, ma jkunx hemm kuntatt. Jekk aħna meta sa tinħasdu b'dil ħaġa, imma irrid ngħidilkom, ma nistgħux nikkuntattjaw il-mejtin għax tiġi witchcraft dik. U x'hekk sewwa qed ngħidilhom. Ma nistgħux, fatti msemmija. Ġesu li rxoxta li huwa l-ħaj. Ma fimni, dawn aħna mamulin nies li nħobbu l-ancestors tagħna. U allura nixtiequ. Nafu, allura nibqgħu imma aħna. Imma hawn nies jieħdu l-opportunità minna di. Fimta? Ħan nitolbu aħna likom ħalli talaw il-ġenna. Minnu l-infern. Ma jistax ibbur il-ġenna issa. M'hemmx ċans il-purgatorju. Ma jeżistix. Qed tifhem għax kieku vera jeżisti l-purgatorju. Għaliex Kristu miet. Issa fina n-nar tal-purgatorju, jew l-mew ta' Ġesu fuq is-salib. Ġifieri kontradizzjoni. Eżatti. Fimta? Allura dina kienet ġiet iffintata biex ibnu l-Vatikan, il-purgatorju. Dawla fejn għalhekk irdu niċċekkjaw il-kelma Alla. Il-verità kienu jżommu l-poplu ignorant, anki Malta dik, nafuha dik, jżommu l-poplu ignorant, ħalli minn ikollu il-makakkerija jakkwista mill-fidil biex ngħiduha. L-aħħar darba semmejt li konna msifrin u il-mara li knejjes evangelical beta fl-antik ma kienu xafu jaqraw minn vera kien iħobb. Ixedna l-Evangelu taf kienu jagħmlu fis-se semmejta di. Kienu jiktbu mar knejjes fej kienu jintaqgħu. Mhux jiktbu solid. Jagħmlu Jagħmlu spinġija. U tara minn du twiled Ġesu bil-feature li rajna, bil-rapture u kollox. Dawna postijiet ġifieri. Baqgħna 5 minuti. Pastor. U l-programm jingħalaq li għat. Le. Ħanajlek, ħanaqraw. Ejja mija, jara, ħanaqraw di. Għara, fi-ktib ta' Rumani naqraw, edha qoddimi, kapitlu 6, vers 23. La sidnub hija il-mewt. Iżda l-għatja rigal Alla li l-bnidem hija l-ħajja ta' dejjem f'Ġesu Kristu. Rajtu kif jaqliba xena. Nisimaw fil-negattiv u bat ipoġġu l-pozittiv. Jekk aħna mmorru, għana għaraw Apokalipsi u nifqu għaw. Mela, għammurru fi-ktib ta' Apokalipsi. Kapitlu 20. Minn vers 11 sa 15. Mela, kapitlu 20 minn vers 11 sa vers 15. Mela, 11. Mela. Kapitlu 20 fil. Iva. Mela, rajtu mbagħad strong kbir abjad rajnieh dan anke fil-feature. U l-dak li hu bil-qiegħda fuqu. L-art u s-sema ħarbu minn qudiemu bħal ma nstab posta lihom. U rajt il-mejtin kbar u żgħar quddiem it-tron. U ntefgħu il-kodba, infetħu l-kodba. Infetaħu kol ktieb ieħor dak tal-ħajja. Imbagħad il-mejtin sarħaq minnhom fuq l-emejjel tagħhom skont ma kienu imniżla fil-kodba kif rajna wkoll f'dak il-feature. Issa simgħuha. Il-baħar rat lura l-mejtin li kien hemm ġo fih. U hekk ukoll il-mewt u l-qiegħ tal-art raddew lura l-mejtin li kien hemm ġo fihom. U kull wieħed minnhom sarħaq minnu fuq l-emejjel tiegħu. Imbagħad il-mewt u l-post il-mejtin ġew mixħuta fil-bellija tan-nar. Din l-għadira tan-nar hija t-tieni mewt semmejta ftit ilu, Pastor. Hekk ukoll
min ma nstabx imniżżel fil-ktib tal-ħajja kien mixħut fil-bellija tan-nar. Tridu tmorru hemm. Ja ħasra, għalhekk huwa triq Ġesu. Għandna ċans qabel imorru naħseb. naqraw mill-Luqa, kapitlu 13, vers 3. Mela Luqa. Alright? Mela, kif għandek ismek imnizzel, xi tittamel biex kollok ismek imnizzel fil-ktib tal-ħajja. Min għandu ismu mnizzel fil-ktib tal-ħajja li qrajn issa, mhux sajmur l-infern, mhux sajmur għaddin il-batida, mhux sajmur fehem il-kollega tal-Azzru, l-infern hemmhekk, mhux sajmur għaddin mewt. Għaliex? Aqra di. Mela, kapitlu 13, vers, Iva, vers. 13, vers 3. Vers 3. Luqa 13, vers 3. Mela, le ngħidilkom imma jekk ma tindmux il-koll tintilfu bħalhom. Jiġifieri rridu nitolbu maħfra jasra, dik hija triq. Rajta l-iskrittura tikkumplementa skrittura oħra. Kollha jaqblu, kollha jaqblu. M'hemmx għalfejn m'għandekx għalfejn kod boħra biex jispjegawlek. Joħdu f'talim ieħor. Hawnhekk ukoll fluqa għaw kapitlu 13 ukoll hawnhekk minn vers 27 u jwieġeb u jgħidilkom ma nafx nejn intom morru minn qoddimi tridu li jgħidilkom hekk Ġesu. Intom il-koll li tagħmlu dak li mhux sewwa. Hemmhekk ikun hemm il-biki u teżżiż ta' snin. Meta taraw lil Abram u lil Iżak u lil Ġakob u l-profeti kollha tas-saltna ta' Alla u intom imkeċċija il-barra. Irrepetilhom l-iskrittura li rajt, ir-referenza. Mela, ir-referenza hija minn Luqa 13 stess. Imma minn vers 27. Nista' saqsi mistoqsija l-min qed jisma'na. Ġi għajdu l-verità li l-kom infuskom. Ġi li xaħat araħħomkom daw li għedin naqrawkom għana. Fej tattendu. Ġi li għalmukom fuq xiex għedin naqrawkom għana u l-informazzjoni li għedin tukom il-kelma talla. Għalix ma nintatelkomx din l-informazzjoni li għed naqraw mill-kelma talla. Taf kem nintaqa ma' nis u intom bil-sola skrittura. Mux għek tkun sola skrittura. Mela nisma opinjonijiet, mhux opinjonijiet, fatti. Il-kelma talla hija fatti. Iżen, x'qegħdin ngħidu, aħna qegħdin naqraw mill-Bibja, dik Bibja Roman Catholic, ok? Minna qed tikkwota fil-Isjen. Jien għandi l-Bibja u bl-Ingliż, imma għandi l-Bibja wkoll bil-Malti. Sibtu kol xi żbalji ma bis-saħħatek nitgħallem iktar jien. Bekk niċċekkja jiena mhux dibistandi. Qegħdin hemm apposta fix Pero din insaqsijin, aħsbu ftit. Int fejn titmur. Fl-infern, ħatmur fejn temmen inti. Jekk inti temmen li ħatmur fl-infern, l-infern ħatmur. Imma kif rajna, jekk inti tagħti ħajtek il-mulejn, taqbad is-salib. Din hija xi ħaġa ħafna nies jaħsbu li taqbad is-salib li timmur nissallab ma' Kristu. Vera l-kelma tajt li għanna nissalmu u mutu fi Kristu, ma ħanqumu ma Kristu kol. Dik l-aħbar tajba. Xini, ħanerġa' ngħidha u nagħmel enfasi, għax ħafna ma jifhmu di. Jekk inti trid vera tmur il-ġenna, tittaqbad is-salib xi ġifieri. Ħanajt mulejn, ejja ġoħajti, irrid nobdik għax inħobbok. Full stop. U ismek ikun imniżżel fuq il-klib tal-ħajja. Meta jinfetaħ il-klib tal-aħħar ġudizzju, ismek ħajkun hemm. U hekk ma jkunx hemm fejn sejjer. Eżatt. Għadbatija hi. Naddu għar-riklami. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristu. L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Juan għannuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibbal il-bisi u aċċessorji. Nirringrazzjahom minn qalbi.
Nilqakom għal raba u l-aħħar parti tal-programm Il-Verità li qiegħed jitratta dwar l-infern u dejjem ngħidilkom li għalkemm huwa suġġett fin-negattiv imma hemm ħafna pożittiv fuqu. Mhux l-infern ta' imma minn xiex ħelisna Ġesu. L-alternattiva. Eżatti. Inkomplu Pastor malajra ftit issabaqana. Qabel ma naqraw din l-iskrittura importanti fil-futur da, u ġiġa bdiet issa. Edam nizla diġa. U ħafna issa jiġu konxi minn għana naqraw di. Irrid infakkar li da il-kollega tal-Azzru qed ngħidlu hekk għal-iftem għajjan li qed l-infern irrealizza li mhux se joħroġ minn hemm. Bat bifakkarkom lil l-Abram biex jgħid l-Azzru biex jgħidilhom biex il-familja tiegħu ma tmurx hemm. Kellu kommozzjoni jaf li kellu ċansa salvazzjoni ma ħadix bħal ħafna. Qed nispirtaw il-Vanġelu biex dawk in-nies li jaċċettaw il-Ġesu jiddeċiedu jien irrid immur il-ġenna ma' Ġesu u hemm nixtieq nara il-familja tiegħi. Qed tifhem għalhekk aħna nittrenjaw it-tfal tagħna u nitkellmu għax m'għadux inkunu l-ġenna waħedna. Kemm jista' jkun ma jkunx nies li ħajmorru dan nies l-infern għax rajna. Baħar, kemm il-kelma imniżla baħar fl-Apokalips, taf xi tfisser baħar. Nies, kelma baħar hija ġemma ta' nies kbira. Qed tifhem? Fil-fatt Ġesu għalinna li triqija iktar dej għal biex imorru fis-saltna tal-missier. Il-ċavetta tal-kelma talla John 3:16 għalla kap id-dinja, għobba d-dinja, ma ħafna nisħajċ. Li bat, l-liben wahdini tijaw. Ħanajna, jina għatlek biex mur f'Mattew, ħanabżu f'Sebli. Rumani kapitlu 5. Mela, Rumani. Rumani. Għax issa ġitni ġo moħti u nizzilna malajaw. All right, ok. Għantu għom naqra. Ħammurru, Rumani. Sostanza mill-kelma talla. Rumani, kapitlu. Zom subajk 5, vers 8. 5, vers. 8, Rumani 5. Vers 8. Mela. Iżda l-lawrina li mħabba tiegħu meta Kristu miet għalina. Aħna li konna għadna mitimbin. Ġifieri hemm ħabna Alla, jaf li ħammorru l-infern. Ħabna biex salvana minn ġo l-infern, mhux biex jgħallisna mill-infern biss, biex ikun magħna. Tiftakar meta minna l-programm ir-relazzjoni talla tiġi minnu diki. Għalek ma tillibnu għalli jżom il-relazzjoni bejnu bejna bej il-bnidem maħluq fi xbija tijaw ħajja. Issa. Issa l-Mattew? Issa ħammorru għal din interessanti, di ħafna ma jalmu il-omx laqqas. Ħammorru fi ktib ta' Mattew kapitlu 5. Vers 30. Mela. Għarax għal Ġesu. Ġesu daħti għajna. Iva, u jekk idejk il-leminija hija lik okkażjoni idejk il-leminija. Specifikament jgħajda. Aqtaħħa barra u armija l-bot minnek għax aktar ikun jaqbillek jekk tintiliflek biċċa waħda minn ġismek milli ġismek kollu jmur fl-infern. Mela, għax iġġejda. Mela ħana nafu li fi żmien li ġej, u diġà bdiet di, li ħajkun hemm il-marka tal-bestja. Tal-bestja, the mark of the beast. 666. Kif ħadd tkunu miexi di, ma nafux eżatt x'inhi. Qegħdin naħsbu li hija ċippa. Alright, tista' tkun ċippa jew xi ħaġa. Illum anke fingerprint biżejjed. Iva, eżatt. Issa kemm ċara l-kelma talla. Hawnhekk biex tara sa temmen int il-kodba li jdawru l-istorja ta' Alla jew il-Bibja li żomm l-istorja ta' Alla, is-salvazzjoni ta' Alla. Issa di qiegħda fil-kelma ta' Alla. Di ħammorru fil-ktib ta' Apokalissi, ok? 13, vers 16. 13, vers 16. Mela. Ija iġġiel lil kulħadd iż-żgħir u l-kbar, l-onja u l-foqra, il-ħilsa u l-irsira, kulħadd issirlu marka fuq idu l-leminija Smajtuha?
u fuq ġbinu biex ħadd ma jkun jista' jixtri jew ibih jekk ma jkollux fuqu il-marka tal-isem il-bima jew in-numru ta' isimha. Daw l-affarijiet diġà bdew. Diġà bdew. Issa, Hawn qiegħed l-erf min għandu moħħu ħajobsor x'inhu n-numru tal-bima għax numru tal-bima u n-numru tagħha u 666. ħanibda minn hawn. X'inhu 666? In-numru ta' Kristu huwa 7. Issa in-numru tal-bniedem huwa 6. Ok, wieħed minnhom. Issa x-xitan Alla sar bniedem. Ok, dina fi ħafna Issa x-xitan xi tisir? Jieħu post Kristu. Irid isir minn 6 jsir 7. Tista' minn 6 tneħħih u tagħmel in-numru 7? Ma tistax. Għalhekk 666 waħda mill-opinjonijiet li da. Issa da qed jgħid li qed jiġi żmien aħna ma nkunux hawn fil-isjed. Il-Knisja ta' Kristu ma tkunx hawn tkun telqet rajniha fil-feature. Ġifi dawk li ħajqpawaw, ok, li magħhom ħajkun hemm Kristjani, ikunu kollha lut. 144,000 u żewġ profeti bdew xandru. Hemmhekk hemm l-Ispirtu Santu li kadnijina. Issa, hemmhekk imbagħad tibda tribulazzjoni, tribulation, batija fuq l-art wara 3 snin u nofs. Aħna ma nkunux hawn. X'jiġri? Iġielhom jagħmlu marka fuq il-idej l-leminija, all right? Tara kemm specifik ara ġesura il-futur. Mela. U aħjar taqtaħħa u kun hemm min jaqtaħħa barra, bat hemm xi ħaġa oħra wara di rajnija fil-kib ta' Apokalissi li anki fuq ġbina u ġbin u rini fejn u ġbinek fil-isjed. Mhux hawn. Emmu. Inti tagħmel il-marka hekk, all right? Biex naħħija l-marka, xi tagħmel? Taqta' rasek. Suwiċidju. U għana nafu l-suwiċidju u għadnu b'mort. Ekk inti taqta' idejk il-leminija, dawk ikunu ħalli jiġu warajna mbagħad, dawk jidħlu fil-ġenna Għax kull min jaċċetta sintendi il-marka tal-bestja mbagħad ikun ta' awtomatikament ruħu lix-xitan. Lix-xitan. Allura ma jkun hemm dawk li jerġa' jibdielhom. Fimta? Reqtawa barra, letteralment. Tajdu daw eżempju. Fil-fatt minn mhux se jaċċetta, l-Antikrist se jaqtalhom rashom. Ikun hemm ħafna min se jippreferi li jinqatalu rasu ma jaf li ħajmur hemmhekk mal-mulej. Għalix ġejta li għadit, najdi u najdu talba u najdu. Iva. Għana l għalix ġejta li għadit, l-axar scrittura. Għaxaw ħafna najdu l-infern jgħat fl-art. Le. L-infern mux jgħat fl-art, aħna npoġġu l-situazzjoni, aħna d-deċizjonijiet li poġġu li nafusna situazzjonijiet fl-infern, fl-art. Ma l-art mux l-infern. Ħajibda l-infern, meta jibdaw daw il-marki ta' teknoloġija, ġifi, daw ħajġru ta' daw ħajġru. Għalek nixtiqna laqb talba l-lum. Biex dawk li semaw dan il-program, semaw daw l-informazzjoni li probabli għadsmajtu għom u għadenem għad-dispozizjoni ta'kom fid-djar ta'kom, għaddek bibja. U għat maqrajtu għom. Missir, nirringrazzjak li tina l-opportunità dan iż-żminijiet li qabel ma kenniex li nxandru l-verità. Amen. Għax kif nafu, il-verità teħlisna. Amen. Għalhekk mulejn nitolbok għal dawk li qed jisimgħu il-verità minn fuq programmi kristjani u minn knejjes evangelikal mulej li salvom missier u dibattilhom il xi ħadd ħajjisimgħu il-verità għal daw il-programmi. Birek dan l-istazzjonijiet oħra mulej li xandru il-verità. Xirit nagħmel biex nagħti ħajt il-mulejn sempliċi. Talba bħal ma ħanajt issa. Eżempju. U missir ringrazzjak tal-imħabba perfetta tiegħek li inti provajt biex provdinna triq għas-salvazzjoni il-mulej Ġesu. Grazzi tiegħek. Grazzi lilek missir qaddis ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu. U grazzi tal-Ispirtu qaddis li konvinċina li Kristu huwa il-mulej tagħna, is-Salvatur tagħna u dak li jagħmel mill-aħjar biex iberikna. Fisem il-mulej Ġesu tlob dan. Amen. Amen. U nitolbuh maħfra.
Ħanaddi għal-kanzunetta, Pastor. Ok. Kanzunetta li verament oġbitnija kompożizzjoni ta' Anne Lewis u tfal tagħha Maria u Stephanie Lewis li tafuhom bħala The Starbrights. Daw kont nallimhom jien u llum il-ġurnata jipproduċu anke l-kanzunetti u flimkien ma' ommhom ukoll u għalija huwa sodisfazzjon kbir li nara dan it-talent li nkun bdejtulhom jiena u dejjem jitkattar u dejjem jikber. U ikkomponu din il-kanzunetta li jisima Ġesu, jisimawa kemm sabiħa. Mulejja jinħobbok u qalbi qiegħda tfur b'imħabba li tneħħi ġo qalbi kull dulur u lejk indur m'hemm xaqwa tmur fejn tmur għax inti imħabba it-triq u l-verità il-prinċep li tammad fuq din ir-realtà u inti żgur li l-aqwa is-serjetà milli ngħid wajta waħda Ġesu ejjew infaħru vuċi għolja Ġesu int li taqadna ħaġa waħda Ġesu marrit li qatt ma niċħad ismek Ġesu Mulejja jitolbok biex inta dejjem tkun il-qawwa il-ħnina għalija ta' kuljum nirringrazzjak li inti miegħi illum għal dejjem ir-re tal-lejjien il-glorja il-fitwa sultanta smewit jillejk indur il-faħret tal-kelmiet melejjew ngħidu għajta waħda Ġesu ejjew infaħru vuċi għolja Ġesu inti taqadna ħaġa waħda Ġesu marrit li qatt ma niċħad ismek Ġesu mejlejjew ngħidu għajta waħda Ġesu ejjew infaħru vuċi għolja Ġesu inti taqadna ħaġa waħda Ġesu marrit li qatt ma niċħad ismek Ġesu mejlejjew ngħidu għajta waħda Ġesu ejjew infaħru vuċi għolja Ġesu inti taqadna ħaġa waħda Ġesu marrit li qatt ma niċħad ismek